Il-kura tal-ġilda hija kruċjali anke meta wieħed ikun magħluq ġewwa għal tul ta' ħin. Dan qalet it-terapista ta' sbuħija Hilda Farrugia, illi ma' One News spjegati li anke meta wieħed ikun ġewwa il-ġilda xorta tista' issirilha ħsara. Il-ġilda tagħna tiġi effettwata minn stress. U hemm min jirreaktja billi tkun iktar ħamra l-ġilda. Hemm min jirreaktja għaliex il-hormones tiegħu jipproduċu iktar ponot. Il-ġilda dejjem xorta qiegħda tinbidel. Every 28 days jew 30 or 40 days xorta qiegħda tinbidel. Jiġifieri għandek id-debri tal-skin cells li qed jakkumulaw fuq il-ġilda, ġifieri xorta rridu nikkurawha anke f'dawn iż-żminijiet. Fakret ukoll li issa li t-temperaturi bdew tilgħin tajjeb li wieħed jieħu ħsieb ikollu prodotti li jipproteġu l-ġilda kontra l-qawwa tax-xemx, anke jekk bħalissa qed noħorġu biss għal xi mixja waħedna. Aħna rridu nfittxu li nużaw sunblock, nużaw protezzjoni tax-xemx, anke jekk noħorġu fuq il-bejt, jekk għal nagħmlu xi ftit mixja żgħira li hija recommended ukoll waħedna dejjem. Jiġifieri ikunu UVA, UVB. Il-kura tal-ġilda f'dan iż-żmien tistgħu tkun ukoll mezz kif wieħed jirrilassa xi ftit u jibdel ir-rutina tas-soltu, speċjalment bħalissa li dawn it-tip ta' servizzi mhux jingħataw mill-ħwienet. Farrugia saħqet li hemm tip ta' kura li tista' ssir faċilment mid-dar. Nagħmlu scrubs, jiġifieri din nagħmluha darba fil-ġimgħa, darbtej fil-ġimgħa, ta' min jgħid illi l-iskrab mhijiex għażagħżagħ biss, imma anki meta nibdew nikbru illa għaliex għandna bżonn ngħinu ċ-ċelluli tagħna biex jinbidlu infittxu ingredjenti bħal fruit acids, AHAs li ħajjejnu. Farrugia temmet b'appella lina kollha biex nieħdu ħsieb il-ġilda tagħna li hi ddeskriviet bħala l-libsa illi nilbsu ta' kuljum. Aħna l-ilbis tagħna jekk għandek xi ħaġa prezzjuża ħanikkuraw bl-aħjar mod possibbli. Il-ġilda tagħna daqstant. Jiġifieri ikkuraw għall-ġilda għax qiegħda hemmhekk għalikom.